Il-grupp terroristiku Al-Qaeda wissa dwar aktar atti atroċi fi Franza hekk kif komplew joħorġu aktar konnessjonijiet bejn it-terroristi maqtula l-ġimgħa. Fl-istess waqt il-pulizija bħalissa għaddejja bitfittxija intensiva għal Hayat Boumediene, il-mara ta' dak li wettaq il-ħtif tal-ostaġġi f'supermarket. Huwa mifhum li l-mara tista' tkun armata u perikoluża ħafna. Boumediene hija suspettata wkoll li nhar il-ħamis li għadda qatlet pulizija mara u sforzi kbar qed isiru biex il-pulizija jaqbdu l-allegat kompliċi terrorista e kif hemm il-biża' li din tagħmel parti minn gruppi kbar. Intant 20,000 ta' persuni ħadu sehem f'mixjiet paċifiċi biex ifakru il-vittmi li nqatlu f'dawn l-aħħar jiem. Matul il-ġurnata tal-ħadd se tkun qed issir mixja ta' solidarjetà f'Pariġi li għaliha mistennija jattendu mal-miljun ruħ. Fost dawk li se jagħmlu din il-mixja hemm diversi kapijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea fosthom il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat. Madwar 500 truppa żejda ta' forzi ta' sigurtà se jkunu mifruxa ma' Pariġi wara 3 ijiem ta' terrur fil-kapitali Franċiża fejn inqatlu 17-il persuna. Il-President François Hollande wissa li l-periklu għadu eżistenti u appella sabiex il-poplu Franċiż jibqa' maqut. Minn Pariġi għan Niġerja, iżda l-aħbar tibqa' waħda traġika u li turi l-krua tat-terrorizmu. Mijiet inqatlu f'dak li qed ikun meqjus bħala l-agħar attakk tal-grupp Boko Haram. Saħansitra qed ikun irrapportat li l-mejta jistgħu ilaħqu l-2000 persuna. Dawn inqatlu f'post jismu Baga u dawn il-persuni kollha nqatlu fuq medda ta' 5 ijiem. Dan fl-istess ħin li mijiet oħra kienu qegħdin jaħarbu mill-belt lejn postijiet oħra. Jekk ir-rapporti jkunu konfermati ifisser li Boko Haram ikunu qatlu 20% tal-popolazzjoni ta' Baga.